Il-ġenerożità tal-Maltin u Lawċina issarfet waqt maratona ta' 12 sija illi bdiet il-ħamis f'nofsinhar u ntemmet f'nofs il-lejl. L-istrina ilha ssir mill-1994 u hija l-attività ewlenija tas-sena l-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. L-istrina illi l-appuntament annwali magħha dejjem ikun l-għada tal-milied. Għal darb'oħra saret fil-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop u kienet l-ewwel edizzjoni matul il-presidenza Miriam Spiteri de Bono. Matul il-maratona inġabret is-somma ta' 5,214,666 euro. Fit-tmiem il-maratona, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono irringrazzjat lil poplu Malti u Għawċi għas-solidarjetà u l-ġenerożità murija ma' dawk fil-bżonn. Illum ngħid għalija irrealizzajt illi il-Malta Community Chest Fund għandha ħafna dirajn illi qegħdin hemmhekk biex fejt nagħtu l-għajnuna. U nirringrazzja lill-poplu Malti u Għawċi kollu li għal darb'oħra tawni raġun. Ġekkettilkom qabel? Iwa, tajtuni raġun li għandi fiduċja fikom u fil-qalb kbira tagħkom. Iċ-Chairperson tal-Malta Community Chest Fund, Sina Buġija, fil-waqt li tat ħajr lil pubbliku għad-donazzjonijiet. Irringrazzjat ukoll il-mijiet ta' ħaddiema u volontira illi matul is-sena kollha jaħdmu sabiex jitellaw diversi attivitajiet, kif ukoll sabiex l-edizzjoni ta' din is-sena tal-istrina setet tkun suċċess. Ġurnata twila, ħafna, pero produttiva. Kien ħarsu lej il-monitor naraw eżattament xi kontribwixxa l-poplu Malti u Għawċi biex aħna nkunu nistgħu ngħinu il-kum ħabtinna l-bib fil-bżonnijiet tagħhom. Is-somma totali tinkludi l-fondi li nġabru matul is-sena minn attivitajiet varji li jsiru, fosthom il-mixja mal-President u l-inizjattiva tal-Piggy Bank mit-tfal illi jattendu l-iskejjel primarji u sekundarji kollha f'Malta u f'Għawdex. Fi stqarrija l-Uffiċċju tal-President informa li l-bdil tal-awguri tal-ewwel tas-sena li kien skeda tas-Sibt mhux ser isir minħabba li l-President tinsab indisposta. Il-President Miriam Spiteri de Bono estendit l-awguri tagħha lil pubbliku Malti u Għawċi u awgurat sena ġdida mimlija għena, slim u saħħa.